Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-irwol li kellha l-Forum Żgħażagħ Laburisti matul il-kampanja elettorali li għaddiet, xogħol li fi kliemu kien forza determinanti li ħallet impatt sabiex il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista seta' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dan ix-xogħol għal Joseph Muscat mhux dejjem kien ikun xogħol li jidher hekk kif numru kbir ta' żgħażagħ ta' kuljum matul il-kampanja elettorali kienu jinżlu fit-toroq sabiex iħabbtu l-bibien u jikkonvinċu aktar u aktar Maltin u Għawċin sabiex jingħaqdu mal-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista. Joseph Muscat appella lil membri żgħażagħ biex fix-xhur li ġejjin jerġgħu jkunu protagonisti mill-ġdid b'ħidmiethom. Zaħar ukoll is-sem kruċjali li l-FZL kellha fil-kampanja ta' dħul tad-divorzju f'pajjiżna fil-waqt li appella li fil-futur din il-fera trid terġa' tkun fuq ta' quddiem biex takkampanja favur id-drittijiet ċivili oħra li l-gvern ġdid ser ikun qed iressaq il quddiem fosthom dak tal-unjoni ċivili bejn persuni tal-istess sess. Joseph Muscat qal li l-ewwel sfida li se jkollha l-FZL matul ix-xhur li ġejjin ser tkun dik li timbotta lill-gvern biex jimplementa l-programm elettorali tiegħu u jservi ta' stimulu għal-gvern biex ikun aktar ambizzjuż u ma jkun qatt sodisfatt biżżejjed b'dak li jkun kiseb. Intant indirizzaw din il-laqgħa ġenerali annwali il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef kif ukoll il-President il-ġdid tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba. Saliba saħaq li l-għaqda mhux ser tispiċċa xi fan club tal-gvern matul il-5 snin li ġejjin u fejn ser ikun hemm bżonn li ssir kritika kostruttiva din ser tkun qed issir biex bekk il-gvern jibqa' jħoss il-pols taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Alex Saliba saħaq li għalkemm il-passat tal-għaqda kien wieħed sabiħ ħafna jemmen u jinsab konvinz li l-futur ser ikun ferm isbaħ. Għalhekk appella biex iż-żgħażagħ ikunu fuq quddiem biex iservu ta' spalla għall-gvern biex jimplementa l-programm elettorali tiegħu. Tittarjin qabel ma nagħta bidu għall-laqgħa ġenerali annwali ttieħdet il-votazzjoni għal kandidati membri fih dan l-Eżekuttiv tal-Forum Żgħażagħ Laburista. Fost il-kandidati eletti Alex Saliba nħatar President, bħala Viċi President ġiet eletta Nikita Zamita Lamango u Brioni Bartolo nħatret bħala Segretarju Ġenerali tal-għaqda.